Xtaq isir perit. Missieri kien iħobb ukoll il-lingwi kollha kien iħobbhom. U xtaq ħafna jitgħallem il-Latin, però qatt ma tgħallmu. L-esiġenzi tal-familja kienu jitolbu li jrid imur jaħdem. Biex jistudja xejn ma kien faċli. Jien taf kif kont nistudja, pereżempju, waħda kien jgħidek li tidħol ġo moħħok. Jien l kont nistudja bil-lampa tal-petrolju. U kont norqod, u fil-għodu nqum bawswed bil-ġmied. Ma' żmien mhux biss tallem, iżda anke beda jikteb. U kiteb eluf ta' xogħlijiet. Kittieb ġenjali. Għex għal snin twal ġewwa Bormla. Iżda ma kienx minn hemm. Tgħidlu minn Bormla jgħidlek lejn mhux minn Bormla mill-Isla. Skur ġifieri. Għax kien iħobba ħafna l-bambina. Kellu familja kbira. Aħna 8 propja, u manna l-kbir mejjet, il-kbir mit il-Kanada, Hillary. Umbat hemm Miriam, li ġiet il-kbira issa, Miriam, Jane, jiena, Irene, Norman, Alan, Kenneth u Kevin. Tiġba tajdu. Ħamar. Imma sħabu l-atturi kienu kon qishom parti mill-familja. Bitfall l-mara. Għax imbagħad anki lilna kienu saru jħobbuna ġifieri l-atturi li kienu jirrextaw miegħu. Anki hu kien ikun involut pereżempju xi ħadd minnhom ma jiflaħ, xi ħadd jiftħu qalbhom miegħu. Minn barra fuq il-park kienu kol fuq ir-radju. U kien kapaċi juża il-tattika tiegħu biex ikabbar il-maġinazzjoni tas-semija. U kien saħansitra fl-ewwel xandira fuq it-television f'Malta. Inħossni xbajt wara xi sena nofroba żieda. Żieda malaj, żdied fil-familja. Charles Close. Ħarsu ftit lejn din it-typewriter. Din it-typewriter illum saret parti mill-istorja. Imma din it-typewriter mhux storja waħda kitbet. Kemm dom nafu, dejjem nisma' dak it-tektik tat-typewriter. F'dak is-sens li daraġa dejjem kien qed joħloq xi ħaġa. U ħafna mill-jokes li kien joħroġ bihom, charity begins at home. Normalment konna nismu maħna l-ewwel id-dar biex speċi ta' jara x'effett jagħmlu. Iżda qabel kellu typewriter ukoll kien jikteb. Fil-bidu kien jikteb l-sketches ta' kulħadd handwritten. Kienu jikbu bidejhom kollox, jiġifieri kopji ma kinux jagħmlu waħda, kienu jagħmlu ma kienx photocopies. Pereżempju kien ikun hemm session ta' rehearsal ta' Radio Muskettieri, kienu kien hemm xi 7 atturi. Charles Close kiteb kitbiet ta' kull ġeneru. Kiteb novelli, poeziji, limerikki, makkjetti. Għanna on record hemm 50 żgur makkjetti differenti. U għad għandi minnhom li qegħdin fl-arkivi handwritten, ġifieri fl-oriġinalità tagħhom. Pereżempju Rosa Marie, waħda mill-famużi, dik inkitbet fil-1950. Darba mal-banda jien kont morxalata. Oġġeħdet fajla u maħħa bad parlata. X'ismek hi Rosa Marie? X'inhi Rosa Marie? Fil-1951 kitbu 3 kodba. Biz kien jisimhom. Huwa Johnny Catania u Mike Kassar kien surmastu kien jikteb xi ħaġa wkoll. Dak kienu ħarġuh fil-1951. Rosa Marie. Fil-1958 kiteb l-almanak ċajtir. Dak ħarġu missieri waħda. Mbagħad fis-70s xi 71, 72, 73 ħareġ 8 kodba fuq l-umorizmu. Ew nitqu ftit kien semmihom. U dan mhux kollox, għax Charles kiteb ħafna aktar. Il-Malta Who's Who tal-1965 li kien joħroġ mat-Times da. Qiegħed ikkwotat fil-1965 qed ngħidu ġifieri għal kemm għadda żmien wara li kiteb over 3000 scripts diġà fil-1965.
Ġifieri immaġina da sa 2009 kemm ikitbu iżjed. Charlie's my darling. Charles ħalla memorja li bejn l-affarijiet li ħalla u bejn kalla jrid ċertu xogħlijiet tiegħu jiġu qajma mill-ġdid ma tmut qatt il-memorja tiegħu. Charles, imħatra nsejt. Meta tgħid li nsejt jien jew berdi, jew nifet. Għatela li ma nsejt x'ismu hemm xi jgħidulu hemm bħal dak hemm għad li l-anniversarju ta' tixtana, għad li rrid niċċelebraw, għad li noqtlu serduq. Għad li naqtlu serduq, xtort għandu dak tal-li żewġna. Għad li jara mella tal-li ġejt biċċajt, għad li ta' x'namlu, għad li niklu barra, għad li għarrajt, oħroġ il-mejda fil-bitħa. Kiesa. Restorant, kiesa. All right, imorra, għattila naf restorant, fetaħ San Pawl il-Bahar, għattila specialista f'dak il-Malti speċi, għattila specialista fil-istuffat tal-il-sin. Il-sin tal-majjal stuffat qed ngħidlek xinti jekol ħalib. Għalt li għali. Għalt li għaxkina ma nikolx affarijiet li joħorġu minn ħluq tal-annimali. Għatta għatħabra s-sek xej, nur narek zewġ bajdiet, dak mu jħor. Charles Clouse twieled fl-Isla fl-1917, fis-27 ta' Settembru. Dan ir-ritratt tat-tieġ ta' ommu ta' missieru. Kien sfortunat għax missieru William George minn Huddersfield kien abbandona l-familja. Ġifieri missieri trabba mommu biss, maħutu. Trabba bla missier. Kienu 6 aħwa. Ta' 4 snin kien mar l-iskola ta' San Franġisk, l-Isla ta' Sorijiet. U minn hemmhekk għal l-ewwel applaws. Da kien ħasem f'pageant u kien l-anġlu. U xħin is-sister għamlitlu s-sinjal biex jidħol ġewwa minn fuq il-palk. Da hekk, spontanja. Qabad u qabel ta' parsi l-ġwienaħ tal-anġlu u dieħel. U għala ġab xiba, teċ kam ħadu pjaċirni, għax kienet spontanja. Il-ħajja bla missier mhix faċli. Lanqas għall-istudju. Mbagħad għadda għall-iskola tal-elementari. Hemmhekk kien hemm surmast għallim. U kien offrilhom li fil-vaganzi jibqa' jallimhom daqsxejn privat għall-ICU. U kien se jaħdulhom xi 4 xerini fix-xahar. Għallhom min irid, għallhom joqgħod jikteb ismu. U missieri qabad toħroġ il-barra, għallu fejn sejjer. Għallu ma naffordi għajxu. Għallu inti lilek xi ħadd talbek xi flus għax kien jaf li bla missier. Għallu le, għallu inti joqgħod. U bis-saħħa tiegħu ġifieri taħ il-privat b'xejn u għadda l-ICU. Charles minn dejjem kien iħobb il-park. Jiena nistadi, bniedem minn dejjem kont inħobbu l-park, bis-serjetà. Kont inħobbu kien hemm kumpanija tal-Isla, speċjalment meta jagħmlu farsi u affarijiet komiċi, però anke d-drammi, għax anke fid-drammi ġie laħat parti mal indipendenti tal-Isla. Charles daħal apprentice it-Tarzna. Dan huwa dokument iffirmat minn Charles biex beda l-apprentistat. Fit-Tarzna Charles jinserta żmien il-gwerra. Kienet inkisraw ġrieden u dan somma ġuħ. Dana il-ġuventur tal-lum, iż-żgħażagħ tal-lum ma jistgħux jifhmu ta' kif konna għaddejjin. Timmaġina 5 snin ma il-lampi ta' barra ma jixelux, tilbis ngħidulhom ritfattijaj. Tidinna u kemm niżel bil-mixi mir-Rabat, għax kienu evakwat ir-Rabat, pereżempju kemm niżel bil-mixi għad-Dockyard. Jiena kont first aider dak iż-żmien fl-iskwadra tal-first aid. Però dak il-ħin żammawna mhux hekk fil-bidu għall-ewwel li beda l-attakk, aħna barra l-min. Aħna nħarsu konna faċċata tal-Isla hemm il-parlatorju. Qed naraw ara d-duħħan taħx duħħan trab tal-bini li qed itir dak għax is-sur kien qed jattilhom lill-assijat lill-ajruplani. Darba minnhom waqt il-gwerra Charles ma jistax isib il-lommu. Kien hemm wieħed qal mhux saqsi l-assa. L-assa kienet għadha sħiħax kien hemm ħerbata u żwiem il-mejtin u da. Mbagħad mort fittix l-assa u sibt surġent. Għalli hemmhekk għalli ġew xi soldati għalli qed qegħdin jaħdu insomma
jevakwaw in-nies. Qed jevakwaw in-nies evakwaw. Naturalment dik fixkluha miskina u da. Insomma, biex ma ntabolx insiba fil-iskola bil-mixi allura morna jenu ħejja għax mbagħad sibna li dik it-triq Birkirkara insomma evakwaw min-nies. U nsiba ħadet xi lożor u da ta' malajr insomma. U fl-iskola, fis-sala l-kbira netta l-iskola ta' Birkirkara, għamilet ta' parsi li żgħar, parti xinem saqqu flat. Jirrakonta affarijiet ta' dwejjaq fil-gwerra, x'anki kienu jmorru meta jaqa' xi bini, jġarraf xi bini jmorru jaraw minn hemm ħaj u ġarrew l-iġsma tan-nies, ġifieri l-gwerra batija ħafna l-dadi fiha. Missieri kellu wkoll għax kien fil-First Aid. Kien mal-grupp tal-First Aid. U daw kienu jitilgħu ġifieri itzma maħruqin u daw. Kellu recommendation mill-amiral. Għadhom għandu u kien jożhom għax kienu fi frejn, kellhom xi ċertifikati. It-tarsna fi żmien il-gwerra wieħed mill-aktar postijiet fil-mira tal-attakki tal-għadu. Imma jkun propju dan l-ambjent kiefer li jagħti ċans lil xi wħud li jibdew karriera ġdida. Karriera li m'għandhax taqsam xejn mat-tarsna u mal-gwerra. Lanqas temmen. Fl-eqel tal-gwerra, John Offs it-tarsna, Charles Close u oħrajn jibdew karriera fid-divertiment. Charles kien beda b'kombinazzjoni fi żmien il-gwerra meta kien jaħdem il-dockyard. Jinqabdu fair raid ġo shelter u biex iżomm il-moral minnu di natura kien joqgħod jgħidulhom iċ-ċajt. Fil-break, darba minnu kien wieħed kellu mawt organ, qabad idoqqu. U kien hemm rebellizzi, qabad ikanta miegħu. U toġbot. Qalu għamel oħra insomma. U daqqa waħda insomma naqgħod missieri, u mbagħad kien hemm Johnny Catania, u kien hemm Willie Burlow, Freddie Underwood. U f'daqqa waħda daw. Naqdu min jgħid xi makkjetta u min ikanta mal-mawt organ u min jgħid xi duett. Xi dialogu umoristiku hekk. Nabdew jintoġbu, nabdew jagħmlu kull nhar ta' ġimgħa. Allora park taf, 4 twavel, insomma, kanfes il-pultirata parsi, biċċa kanfes, insomma, u ġiri darba minnu għaluna u l-omiral għalinna, u f'daqqa waħda żarmajna kollux, meta tela erġajna armajna. Il-kelma dwar dawn ix-shows tinfirex. Ħafna aktar ħaddiema jinġabru biex isegwu u jsir jaf l-ammiral l-Ingliż. Għax dawn għall-ewwel kienu bil-moħbi din ma kienx xi ħaġa huma minn għal-jom qed jagħmlu xi ħaġa kienu jistaħbew kollox il-palk ġiex fallakki fuq xi ġiex kaxxi kienu jitilgħu ta' parsi fuq u biex jidhru. Kulħadd bil-qiegħda fuq il-bagalji fuq il-kaxxi. Dak kienu xi ħaġa isu. U l-ammiral sar jaf. U batalih. Speċi jgħidlek ġejja tiegħi. Ma ma kienx hekk, l-ammiral qallu nafx qed tagħmlu, qallu isma' qallu komplu sejrin hekk, qallu qed tollu l-moral tal-ħaddiema kollha, għax dak kienu fi żmien dak il-bombi niżlin kollha fuqhom. Qallu anzi taħ freehand flok il-break jiġifieri kienu jkunu f'nofsija kien ħallihom ma kitlek kwarti sija jibqgħu għaddejjin da suppost qed jikbi u qed jitħaq. Dik kienet kullana ta' atturi li twildu apposta biex idaħħu il-Malti. Meta kellna bżonn ħafna żmien il-gwerra. Daw in-nies għandna nibqgħu nafuhom, għandna nibqgħu nafuhom. U dawn huma n-nies li jagħmlu l-ġid lil pajjiżna. Anke fil-festi organizzaw il-varjetà fit-tarzna. Kif naraw f'dawn ir-ritratti? Issa fid-dressing room kont qiegħed nippettina qabel tittoħroġ qudiem in-nies tippettina. Tom shot dari, ma lum tippettina. Kont qed nippettina u nsib li għandi frasi parti ta' futbol 11 law u 11 lew. Insomma kont iddejjaq bi għadi niżla di xari u mort għallu li hemm barbier li għandu mediċina it-tella ix-xar. Mort għandu għalli 7 liri ta' li xkun daqshekk. Qedlu t-tella x-xar żgur. Għalli ħanajdlek, ħarġ li pettine bħal da. Għalli qed taraħda għalli dak waqat li ftit mediċina fuqu, tulti li t-tellaxa, għalli u sarex kubilja. Il-grupp li kien jagħti l-wirrijiet fit-tarsna jiżviluppa, joħroġ mit-tarsna
u jsir jismu Stage Commandos. Għamlu l-Stage Commandos, il-kelma Commandos vuol diri soldati tal-gwerra. Mill-aktar qalbiena li morru qudiem. Dina xi ħaġa l-Ingliżi dejjem kienu jemnu fiha. Il-truppi u n-nies fuq il-front tal-gwerra inżommilhom moral għoli billi titħaq bis-sitwazzjoni. Fin-1945, minn għalija f'Novembru, il-General Workers Union il-Youth Section talbithom biex jagħmlu konsert. U dak kien l-ewwel wieħed fil-pubbliku. Dak kien fil-Gazin ta' San Gaetano tal-Ħamrun. U da kien it-twelit eżatt jisu uffiċjali tal-Stage Commando. Għamlu l-ewwel kunċert daw telgħu fuq palk veru biex ġoħangar ġifieri. Telgħu fuq palk veru dwar veru. U intoxbot. U reġustidnuhom u ġimgħa wara reġgħu għamlu. U baqgħet sejra insomma l-istorja. Barra li kien ikollhom ħafna kummedji mhux Radio City Biz dak iż-żmien, postijiet firħula, swaliżar. In-nies ma kellhomx biex jedew. Titmu it-teatrin tar-raħal, it-teatrin tal-parroċċa, it-teatrin li organizza xi każin tal-banda u kien ipprova kulħadd li jipprova jżida xi ftit biex jagħmilha serata ta' 3 sigħat u ġieli anke 4 sigħat. Naqra kommedja, naqra daħ, naqra kant, naqra xi ħaġa serja. Kienu l-Stage Commandos anke inauguraw ħafna teatri, kull teatru li jkun ħajftaħ ġdid, pereżempju l-Mikado, San Pawl il-Baħar, il-Lido Birzebbuġa, il-Palladium il-Mosta minn għalija, il-Viceroy raħal ġdid. Kull teatru ġdid li jkun se jiftaħ huma jridu inawgurawh. Kellhom ħabta li jiġbdu n-nies u n-nies kienu drawa, kienu jieħdu pjaċir. Għaliex Charles kien joqob 7 għajnejn. Ma kien joqob 7 għajnejn li ma jiddaħħalx affarijiet b'satas, doppju sens, xi burlesk ta' parsijiet fa' torta f'wiċċa ħadd biex idaħħu. Le, idaħħaq kien bil-kapaċità u b'xi iktar. L-Stage Commandos tant kienu organizzati li anka l-kumitat kellhom. Il-manager sa fejna fien kien Nesto Lajvira. Iva, il-kumitat tal-Stage Commandos kien immexxi minn Nesto Lajvira. Dak li wara żmien kien sar speaker tal-Parlament. Henry Schembri, in-neputi ta' Charles Clous, jiftakar xi ħaġa partikolari dwar l-Stage Commandos. Saturdays, wara il-kummedja wara li lestu teatru u jitlaq kulħadd il-barra kienet tiġi private għalina, konna nitlu fil-private u konna mmorru x'imkien jew nieklu, paste, whatever, jew nieħdu drink. Anke xalati kienu jorganizzaw għal familja kbira tal-Stage Commandos. Franz Ripar kellu lil-ommu Mary Ripar u lil-tzijuħ Lori Bellizzi li t-nej kienu fl-Stage Commandos. Daw jien kienu jintaqgħu Anġu Zakarwana kienet attriċi toqgħod il-Ħamrun u di qatt ma kienet titħallas għax dak li naf kienu jtuha dejjem xi trofi u mbagħad ikollhom xi reception imorru għandha. Għala ta' Tommi kienet toħodni magħha xi darba xi kultant u jien kont inkun f'xi rokna x'imkien u noqgħod kwiet għax li noqgħod kwiet, kont noqgħod kwiet jiena, imma mbagħad ċali kien dejjem kien bħal speċi jdu għax naturalment ċali tfal iħobbhom bħalma wieħed jista' jimmaġina u dejjem kien jiġi ħdejja li ħa ġibtlek xi ħaġa u bħal speċi jiena kont inkun hemm niġi bil-qiegħda ma meta kienu dawn l-attivitajiet dejjem kont infittxu ħalli nara fejn hu ħalli nara kif iġiblix darba wkoll. Ma' żmien il-kitbiet ta' Charles Clous għaddew għal fuq ir-radju. Kont smajt li kien hemm il-kumpanija tagħhom ir-radju Muskettieri u jiena bħala kantanta kont ħalt magħhom. Wara li semgħu ir-recording ħadd ma seta' jara fleħnu. Iżda dwar ir-radju Muskettieri insiru nafu aktar dalwaqt. Dalwaqt insiru nafu wkoll dwar it-tix ta' Carmena Abdilla. Dwar iż-żwieġ ta' Charles innifsu, dwar uliedu, kif ukoll dwar mewt fil-familja. Iżda qabel nifqu, mhux aħjar nisimgħu l Charles Clous jirrakkuntalna xi żewġ ċajtiet. Ilu ftit qed naqra bil-kwiet, ġiet il-mara. Għalt li jint ma għadekx tħobbni kif kont qabel. Qabel. Għala jien dissa. Għalt li qed ngħidlek ma għadekx tħobbni kif kont qabel. Ta' xi provi għandek, għalt li qabel per eżempju se toqgħod taqra fejt it-television toqgħod taqra, għalt li kont tiġi
Għat li tikdimni f'widinti. Għat li ġil nżilton u kol tikdimni fuq. Għat law ħallini, le mux nħallik, fejn u dak il-gdim, wow. Għat la, all right, tibdini gdmek, all right. Murġib li żewġ dentaturi minn fuq il-komodina. Il-biografija ta' Charles Close tkompli tal-waqt. (1943) Awwissu ta' dik is-sena. Ix-xahar meta jitwielet l-attur Robert De Niro. U ftit ġranet biss qabel fit-tieni gwerra dinjija l-Italja ta' Mussolini ċċedi nhar il-festa tal-Vittoria. F'Awwissu 1943 Charles Close jiżżewweġ lil Anne imwielda Pavija. Dan l-invittattiġ bejn Charles u Anne. Dwar kif iltaqgħu Charles u Anne jgħidilna Charles stess. Dak bdejt nirreċita jien id-Domus kien dak iż-żmien Empire Hall, insomma kien isemmuh. U konna mmorru hemm kien hemm ġuħet iċ-ċiju ta' George Stephens, il-poeta, Giuseppe kien għamlu hekk teatru, teatrin, insomma. U kont insomma rajta hemm ratni hemm, rajna xulxin. Meta nara t-teġijiet tal-lum u t-teġtada jien nibda nitħab. Per eżempju, t-teġ kien tħabat tunżil bil-kirkara il-Protection Office biex itini permess għal-kaxxa birra. Għax fil-1933, fil-1943 bdiet għax mux fil-1942 b'dak il-bombardament s-sasib kaxxa birra. Insomma, id-dubbajna kaxxa birra. Ejwa, karozzi mawx, karozzi ma kienx xej, u fumela għas s-sibtu l-ħat, ma kien ikun hemm karozzi għasib wara. U bil-karrozzella jien allura, zimel wieħed insomma, mhux għax baruni għax dik b'dik biss tista' tiżżewweġ. Solennement l-arċiprit lija għalli trid Leni Pavija bħala illeġittima martek għal ġitu risk aħsu d-batija. Għetlu iva, rrida ma kox naħi seġġib maħħa l-missera u anki l-omma saħan sitra l-qattus maħħa. Kem kelkom tfal, ċażinton? 8 ma kenniex li fuq. 8 biss. Imbaddew ġejn il-babies one by the bedroom. Ma kienx hawn il-television, dak kien il-hobby għandu. Kelli 8 boys and girls, 8 periodu twila. Għax jekk għal 6 taħt kienet taħsilli, l-għada kienet toħroġ tqejla. Nis kienu jgħidulna min jaf kemm idaħħaqkom id-daru għax speċi ċajta u dana. Mentri għana meta konna tfal. Le, disċiplina u kien iżomma d-disċiplina, imma d-daħħaqna l-mami mbagħad. Kella karattru l-mami. Min jafa jista' m'hemmx għalfejn ngħidin, imma min jaf il-mami ġifieri happy go lucky u kienet ċajtira ħafna. Ħafna kienet ċajtira ngħidlek li iktar minnu, imma d-dar. Meta kien ikun hemm id-dadi, le, mhix ma kienx id-dar kien kollu tad-daħ. Per eżempju, ġifieri kien id-dadi kellna ċertu tradizzjoni minnu li tħares leħ. Kellu dik kif tgħid il-Papa Figura u kellu figura li inti taf li hemm id-dadi mela sem għandek il-lajn anke pereżempju qed nieklu ċekċiklux furketta mal-platte għax kien ħares minn fuq in-nuċċar jekk ħares lejk jiġifieri x'ġej u inti nduna li kif ċekċikt il-dak. In-nanna kienet l-iktar ċajtiera d-dar. U kien jgħid iċ-ċajt taċ-ċajt, imma l-iktar buffu kienet in-nanna. Nanna ġifieri kienet iddaħħaqna mod differenti. Kollox kienet tieħu biċ-ċajt in-nanna anzi. Kienet tibki ġifieri u kollox kien ikollha dwieq tagħha imma ma jgħaddilha, pereżempju anki ġrala xi ħaġa wara ftit puppa ddielha nsieta. Kont ikun ħafna magħhom jien ġifieri peress li bqajt l-aħħar wieħed li żżewweġt iżej. U darba qed naraw it-television hekk, qed naraw xi ħaġa. U il-mami kienet tonos kif tara t-television, tibda tonos jekk tibda nieżla. U għadda t-television għaw d-dadi qed naraw t-television hekk, għadda t-television mar. Tela, ġi kollu rossek, għaw għamel ħoss, u l-mami ħazdet u għamet. U darfu għakim pront, għallax missejt. U kif għallax missejt, għaltlu xej. U bdejna nitqu, domna nitqu bija, taġi, domna d-dejjem bija. Fu kollox, Anne kienet l-spalla ta' Charles tul il-karriera kollha. Kienet murt l-istul ħwieġ kollha ġifieri tmur miegħu tara l-ħwieġ
tinsix li dejjem kellha tfal magħha ġifieri għax ħawt il-kbar dejjem iġġorrom magħha. U jgħidu wkoll li kien ikun hemm daqsxejn tal-ejra hekk speċi mal-attriċi n-nisa li kien jirrexta fuq il-park, allura naħseb għalhekk kienet tmur ukoll. Dak iż-żmien l-unika medja li kellha Malta kien ir-radju. Radju li kien jaħdem bil-wire. Immexxi mill-kumpanija Ingliża Rediffusion. Ma kien hawn kważi xejn. Għad Malta, il-Rediffusion kellu l-A switch. Il-A switch kien kompletament il-BBC World Service. Il-B switch kien għadu mhux żviluppat bil-Malti, l-ewwel ma naħseb jiena l-iktar li żviluppaħ aspett ta' rekreazzjoni kien Charles Cluse li mill-Stage Commandos żviluppa r-Radio Muskettieri. Effiċjenta kien ċempel li għalli isma' għalli għandi idea għalli m'għandniex kumpanija li tagħmel komiku kull ġimma u da għalli nara lilkom Stage Commandos popolari. Għalli għandi l-Armandos popolari wkoll, insomma, għalli x'nagħmlu qed niltaqgħu. Kien issib filgħodu, konna ma naħdmux id-doppjar, konna jgħinu Ġoni Katania u ftemna għalli nagħmlu l-kumpanija. X'sensema, tlieta, għantu Muskettieri, Radio Muskettieri. Kienu tlieta, Charlie Cluse, Armando Orso u Ġoni Katania. Mbagħad, ftit ta' żmien wara, dħaltina u daħlet anki Ġemma Portelli. Ir-Radio Muskettieri, ir-Radio Muskettieri. Kienu kun hemm sketch, u mbagħad kienu jibgħatu l-aħjar ċajta. Kienu kun kollox. Allura mbagħad pereżempju biex jagħtu l-premju tal-aħjar ċajta bħalissa deħlin fil-green room. Jien kont għad niżgħar, kont ngħid fejn marru daw fil-green room. Aħseb wara min kien fuq ir-radio jisma' fuq ir-Rediffusion kien jiblaħ iktar. Minkejja li jiċċajta ħafna, waqt recording Charles irid is-serjetà u li kulħadd ikun fil-ħin. Kien ġart ħafna kienu se jibdew u jiena ġejt tard taħt il-bib u għamilli bideħ u jiena niġri ġrija fuq il-pjanu għax kien imissni jien niftaħ il-programm. U bit-fixkila il-surmat kazzar, miskin il-surmat kazzar, minn flokatlu di irrit inkanta b'subajja, di irrit nizziltlu taħtira l-auto tal-pjano fuq ideħ da bark, fim? Minn bżon najdlek, which Charlie Cluse, għaxin kont emmut. Lil-Terry, Charles Cluse kitbila kanzunetta dwar l-emigrazzjoni. Li dak iż-żmien kienet komuni ħafna. U kif nista' ninsi Maħbuba Malta ta' kuljum noħlom bik il-bot minn Malta. Kien żmien li l-emigranti jmorru l-Awstralja bil-vapur. Fix-xatt tad-dwana kien tant jikteb font profond tal-kull karattru tagħna li ma stax tajt pereżempju jien konti primatriċi Ġemma second lead. Le, konna il-ħamsa, għalhekk konna tajbin. Dawn huma xi kartolini tal-miliet tar-Radio Muskettieri. Charles kien jikteb apposta skont il-karattru ta' kull attur. Għalih innifsu ħoloq il-karattru ta' Tony Brown. Kellu aċċent Ingliż li għaġbek, u naħseb li l-Ingliżi min jaxkuri jgħidu. Charlie please għalli saqsija. Għandu inti xi idea meta l-programm għalina minnek inse terġa' tmur tibdija. Ħallina minnek kien programm ieħor fuq ir-radju. Anke Joe Dulli kien jieħu sehem fih. Dak kien quiz 3 irġiel kontra 3 nisa. Is-semmija jibatunna kliem antik li llum għadux intuża. Aħna l-irġiel rridu noħolqu storja fuq din il-kelma. Waħda tkun tajba u tliet ħżiena. In-nisa rridu jgħidu li ma kienet tajba minn daw it-tlieta. Tommy Brown, ġiri smajt bil-kelma ħaxlef? Jien mux kont smajt bija, meta jinstaqsi Mrs. Cluse, Mrs. Tommy Brown. Il-kelma ħaxlef din għalli pastas jisamu antipatrija. Dawk imdaħla xi ftit fleta, żgur jiftakru l-programmi Għat-tfal ta' Zio Franz fuq Rediffusion. Charles Cluse anke ma' Zio Franz kien jagħmel il-programmi. Kien ħolloq ukoll l-istess għall-programmi ta' tfal konna organizzajin il-kompetizzjoni tal-isbaħ ċajta.
li wkoll kienet ferm popolari kuħat jibatlu ċajd, jirranġom, jagħtihom naqra drammatizzazzjoni u kellu ħabta tal-aġeb kif uġġett sempliċi jagħmlu popolari. Għax iċ-ċaj tiegħu tant kien nadif li anke għat-tfal kienu tajbin. Kien jirrakkonta barzelletta da sempliċissima fuq il-kunjata, tifhem fuq xi ħadd għandu memorja ħażina, klim doppju sens, sess, vulgaritajiet, qatt. U qatt mhux għax hu kien xi bniedem tal-Knisja mhux ma kienx, imma mhux għax voldiri kien jiskru illi għaliex l-edukazzjoni li kellna dakinhar kienet dik. Biex insemmi personaġġ li baqa' jaħdem ix-xogħlijiet tiegħu kif fl-sketches huwa Joe Dulli Farrugia, Joe Dulli baqa' jinsisti illi jagħmel ħafna xogħlijiet ta' Charlie Close mingħajr ma nħamġuhom. Jiena minix il-ħamrun, jiena minix bil-kirtara, jiena minix il-rabat, mela la minix bil-kirtara, la minix il-ħamrun, la minix il-rabat, xinġa li qiegħed timkinija. Mela la qiegħed timkinija, minix hawn jien. Il-kummedjant li għandu it-timing, you have to say the right thing in the right place at the right time. Il-timing ta' Charles Close li kien so smooth, jaqpaddej, hello. U jasal għal-climax, għal-punchline, ting, jitlaqilek u jaqpa sorpriz biex qed titqul. Għatfall, Charles kien anka jikteb il-pritka tal-miliet. L-ewwel bida ta' Bormla, mbagħad kien ġijoqt il-fgura ħdejna, u kien beda jikteb tal-fgura wkoll. U barra li kien ġifieri jikteb hemmhekk, u mbagħad kien jaqbad pritki oħra jtihom il taż-żejtun, u jikteb law, mbagħad jagħmilha bid-da, u kien joħodha b'interess kbira. Jekku il-light kien imur għal-ħasin tas-saqaj ukoll. Wara jtuħ il-qaqa, mbagħad konna mmorru d-dar, kien joqgħod jagħmilha bil-butir, u mbagħad jagħmel gamumilla. Kif ikollu naqra ċans, isajja u jsajjar lilna, għax moħħu dejjem irridu nieklu, aħna dejjem tirriditidna. Missieri kien totalment Ingliż, ġifieri l-Ingliżi kienu ħobbhom ħafna, allura English breakfast. Mbagħad Sergeant Major tea. Te karg bil-ħalib tal-bott. Laqgħet nitkellmu fuq it-te, dan ir-ritratt ta' Charles jixrob it-te kien ġibdu Johnny Catania. Catania u Close għamlu żmien twil jaħdmu flimkien fuq il-park. Hawn ħaġa, ħadra, qiegħda fuq siġra u kultant tagħmel waq. Ma tafx? Arenga ħadra, el-bajta jien. Għatamil waq, allura. Għaddik għattirek biex nfixlek jien. Eske mosor, li sar id-durajt. Għakku għaddik fuq il-siġra, għampon biex nfixlek. Darba l-nom konna Radio City, kon jgħed backstage wara biqda fuq siġu, kon kem kelli 11, 10, ma ftakarx li tam, xaħġek. U kellhom drama jew kummedja, ngħidu, il-kummedja kienet tajba ħafna, n-nies vera daħqu. It-Sir Charlie kellu dispute ma' Johnny Catania, mhux dispute personali, dispute fuq il-mistier tal-park. Right, ma kellhom dispute jaħraq, serju. Dawna daħlu f'argument, mhux argument ta' xi ġlieti, argument bid-diskors, ma argument jaħraq. Argumentu jargumentaw li joħorġu fuq il-park. Jifqu n-nies bid-daqq, jerġu jidħlu wara l-park u jerġu argumentaw. Jien ta' tifel li kont bajt impressjonat. Johnny Catania kellu jemigra lejn il-Kanada. Kif jixraq, sħabu l-umoristi selmulu anke fuq it-television. U min qalbna ngħidulek il-kol, cheerio, cheerio, cheerio. Johnny Catania ġieli reġa' lura f'Malta għall-btala. Din l-aħħar darba li żar lill-pajjiżna. Dakinhar kien iltaqa' ma' Charles Close, mal-familja Close u mal-udjenzi Maltin. Il-mewt ta' Johnny Catania Charles ħossa wisq. Però meta mit Johnny Catania kien beka, u kien beka ħafna. Kien ħassu ħafna l-Johnny Catania hekk. Iżda l-akbar għafsa ta' qalb għal Charles, għafsa ta' qalb li wkoll għandha x'taqsam mal-Kanada, hija dwar wieħed minn uliedu, Hillary.
il-kbir fostu li Charles. Kien emigra lejn il-Kanada u kien miet hemm. Dejjem jgħid qatt ma bsart li se nitfen wieħed minn uliedi qabli. Ħadha kbira ħafna u l-fatt li anki li ma kienx hawn kien ħassa ħafna. Xokk kbir u qasma ta' qalb u tlift wieħed minn naċ tiegħu. Jien kont holiday, kont imsifer, kif ġej lura fuq l-aeroplan ftaħt il-gazzetta u qed nara l-avvista l-mewt li mitħija. Mitħija, u ġejt kont diżastru fuq l-aeroplan u jien moħħi mar mill-ewwel fil-mami u d-dadi. Għax qed min jaf kif ħaduha daw. Orajt konna nafu li qed imut bil-mod għax ma qatt ma kienu jobsu li se jmut qabilhom. U mbagħad mentri mort id-dar jien biex nara l-ommi l-ewwel ħaġa u l-missieri. U kif rajt oqbad nibki għax speċi mitħija u spiċċaw isabruni huma. Ma kont induna li ma jkunx is-soltu tiegħu. Is-soltu anke tmur timxi, ħin kollu jitkellem u anke jkun man-nies kollu jitkellem, irdu jwaqfuh speċi ta' fimni, mutlek it-tifel xejn ma tux biex jiru. Ġifieri ma kienx ħada kont narah jiena li mhux normali, mhux l-istess. Dakinhar Clive u l-qraba l-oħrajn kollha nnutaw li Charles kien differenti. Għax is-soltu kien dejjem jirrakkuntalhom u jgħallimhom. It-tfal taf x'kienu jgħidulu t-tfal tiegħi, innannu dizzjonarju ħaj. Għax għandhom diffikultà, iva anki bil-Franċiż, in-neputi għaw it-tifel ta' ħija Kevin. Għandi diffikultà, hija fil-Franċiż kien ilu li jagħmlu mill-iskola, imma tant iżombruħu aġġornat kien illi kien jidħol fil-ħajja tagħhom ukoll. Is-sajf ta' qabel ħallina konna morna bid-dajsa tat-tifel, dawra. U morna għadna nduru ġo l-Isla, ġo Bormla, ġo l-Birgu hekk. Ma mu għafx jirrakkonta. Jara dik il-liftijiet l-istorja tagħha jara l-Irnella u d-dar tal-Ammiral u għafna mbagħad waqafna l-maċina u jedinna maċina xi tfisser u dik kienet ittella l-qalbli tal-jott tax-xwien il-kbar. Charles kien jagħti semu anke fil-karnival. Dawn karru u kumpanija li kellu x'jaqsam magħhom Charles Clouse fis-snin 50. Charles dejjem kien fil-kumitat joħroġ ċertu kreattività. Charles raġel dejjem smart u pulit. Darba ġratlu waħda fil-karnival. Għattilhom jien qed nafżakom, isimgħu minni toqgħodux fuq quddiem għax ma jmux jinqala xi ħaġa. Daw baqgħu quddiem, kien hemm Johnny Bonnici wkoll, u meta daħlet l-isfilata bil-boros ta' tqiegħ ukoll daħlu bdew jissuttaw dawk li kienu fil-pjazza naturalment ma naqas li Charlie Clouse jikola wkoll. Kien jgħidlhom hemm isfel iktar ma noqgħodx jiena għax veru ma kienx ħapjaċire. Franz Ripar ma setax jiġħad li anke hu kellu x'jaqsam ma' din iċ-ċajta. U l-fatt badna, għax meta ġejna l-ġurija, Johnny Bonnici għalli int kellek x'tasel, għalli għara xed titħaq fir-ritratt warajna. Ħarsu lejn dan ir-ritratt. Dawn il-maskeruni tal-karnival ma kienx għamilhom Charles Clouse. Iżda kienu jirrappreżentaw il-karattri popolari li Charles kien ħoloq fil-ġrajiet ta' Carmen Abdilla. Fost il-popolarità li kellu s-sensiela ta' Carmen Abdilla fuq Rediffusion, meta kiteb il-play fuq il-palk, il-komedja fuq il-palk, in-nies marru biħġarhom għaliha. Il-parti ta' Carmena fl-ewwel snin kienet tinħadem minn raġel, Nosy Girlando. Nosy Girlando kellu l-leħen tiegħu ħelu u fl-istess ħin dik il-kisra kif kien jaħdem ma' ħafna oħrajn u bedet tiżviluppa li Nosy Girlando bħala Carmen Abdilla irid iżewġuh il xi ħadd. Carmen Abdilla jien uħti ġejn konna l-bridesmaids ta' Carmen Abdilla. Kemm konna neħdu pjaċir. Veru konna neħdu gost magħhom dawk. Għax tiċ kienu jaħdmu ħtiġ ta' veru ta' bil-wedding cake. Veri kollox u ta' parsi bix-xorb u jisek qiegħed ftiġ ta' veru. Anke l-biljett biex tidħol it-teatru kien forma ta' invitatiċ. Ma' żmien, il-parti ta' Carmena li taħdem ma' Vittorio Ingallia.
Kevin Ibn Charles kien jaħdimha tal-Pageboy. Sala kemm il-darba minni, ġifieri kemm il-darba ħadsem. Is-sala dejjem mimlija nies u ħafna entużjażmu u bil-wieqfa jċaxpu. Kif ġifieri tieġ, isek qiegħed xi ħaġa jien għalija kont żgħir xi ħaġa enormi hekk, ma doffi daw li qed iċaxpu speċi. Wara xi żmien, xi atturi xtaqgħu jerġgħu jtellgħu it-tiex ta' Carmen Abdilla. Wara s-suċċess li kellna bit-tiex ta' Carmen Abdilla, Johnny Demek għalli ħajja Charlie Close nagħmlu l-ħanemon ta' Carmen Abdilla. Interessanti. Iżda l-istorja ma taqafx hawn. Il-kollega ħabib tiegħi Paolo Testa niftakar ukoll kellu kuntatt ma' Charlie Close fejn rid jagħmel Carmen Abdilla 10 snin wara t-tieġ. Ħadrabi kollha ta' qabel, isem Carmen Abdilla kien suċċess kbir. It-television huwa medium ieħor li għamel suċċess fih Charles Close. Niekol laħam ta' ċanga kuljum u nħossni b'saħħti daqs barri. Mela mhux bħala xejn nikol ħut kuljum waqqas nafnhom. Iżda dwar dan nitkellmu dalwaqt. Dalwaqt insegwu wkoll sirta mill-film Malti li ħasem fih Charles Close. Jiġifieri tortiek ġo barek, ġo militar. Sa qabel nifqu, ħafna nies jiftakru lil Charles jgħid iċ-ċaj dwar il-kunjat. Ħallina jiġi hemmhekk anke jgħidulna il-kunjata għandha food poison, mela food poison, biex jixrala, biex jixrala. Gidmet il-siena. Illum se nurukom ritratt ta' din il-famuża kunjata ta' Charles Close. Kienet tgħix magħna u baqgħet sal-aħħar snin ġifieri anke kienet kbira. Kien joqgħod jagħmilha toast fingers, kienet tħobbu, kienet tadurah. Il-biografija ta' Charles Close tkompli dalwaqt. Għalkemm ma baqgħux joqogħdu l-isla, Charles qatt ma lesa belt welidu. Kienet għaddejja kien hemm l-festa tal-isla u kien hemm l-innu tal-isla fuq it-television. Kif qed iġibuh dirett mill-Knisja. U beda jikbi. L-innu tal-Vittorja ma jbikkix lil Charles f'Malta biss, anke fl-Awstralja. Meta marru l-Awstralja kien hemm kor ta' tfal u kienet il-festa tal-Bambina nserta meta kien hemmu u kantaw l-innu ta' Marija Bambina. Qal kiteb ma stajtx nieqaf nikbi. Siri mar darbtej l-Awstralja. Mar l-ewwel waħda fin-1964 mar l-Awstralja. Kien mar ma' Johnny Navarro. U mbagħad wara fin-1983 reġgħu marru. U minn Malta telaq u Johnny Catania kien telaq bil-Kanada u naqdu hemmhekk. Kien introduċihom Rolf Harris. Sa Rolf Harris, meta semmi Rolf Harris huwa wieħed mill-aktar komiċi. Il-Marija qal speċina qudiem daħan nider zero. U kien għamel CIA tu ċajtu fuq Malta u n-nies iġabxbulu. Rolf Harris baqa' mbella, għallu int bdejt tibża toħroġ fuq il-palk. Għax Charles Close kien magħruf li jekk jibda jirrakkonta ċ-ċajt ma jaqafx. Dana ta' xi 85 sena jiena użajtu fl-Iljili Mediterrani għamilna l-umoristi lejl ta' kulħadd jirrakkonta ċ-ċajt u nagħmlu xi sketches u ġi waħdu hemm libes polit biġlek u l-ingravata u dan għamel nofsija jiena għatlu 10 minuti, għalli 10 minuti ħafna. Tant ran nies qed jieħdu pjaċir b'jokes sempliċissimi. Kien tant jieħu pjaċir jara n-nies jitqu. Kien jagħmlu anke benefiċenza, ġifieri kien jilagħbu l-futbol ta' fin jaqdu tim kollha kienu siju l-għor kien jilgħab il-futbol, Charlie Close kien jilgħab ukoll, ġifieri bħal speċi komiċi, tifhmu bekk il-fondi li jiġbu jistgħu jgħinu l-ħaddieħor. Fil-futbol, Charles Close kien iżomm mal-Ingliżi. Hawnhekk meta mar ma' Clive u żar stadium fir-Renju Unit. Xogħol l-Ingliżi kollha kien iħobb ma kellux tim partikolari. Ingliżi kollha. U kuljum Ingliż, razza Ingliża, familja Ingliża, missieru Ingliż. Lill-Ingliżi kienu ħobbhom anke mill-mod kif kien jilbes. Dak kellu eleganza kbira. Ma jmiss kien u jmur fejn jmur, la se jmislek ma' ħajt u la tgħidlu qod bil-qiegħda. Ma jmux iħammeġ il-qalzijiet hekk minn dak it-tip kien. Darba stidnuh ġo Lukanda u da biex jirringrazzjawh ta' ħikla u bettaħ gatu. U l-mami
Tawad il-gato qed iżomm u ma bidaħlet fil-karozza u poġġiet il-gato fuq is-sit. Sakemm qed tirranġa daħal u poġġa fuq il-gato. U ċappas kollu kien irrabjat. Bla dubju Charles Gould li kien liebes pulit meta ħasem fil-ftuħ tal-istazzjon tat-television ta' Malta. Is-sena hija 1962. L-ewwel programm tat-television Malti. Għalek ħallew jidħol, da żgur Raymond De Bono. Dik is-sena Raymond sar l-unika Malti li qatt rebaħ id-Żekkino d'Oro. Raymond De Bono. Min barra ħafna drabi fuq it-television, Charles Cruise der ukoll fil-film Columbus. Ħasem ukoll fil-Malti, direzzjoni ta' Joe Farrugia Dulli. Il-film jismu Tħallna fl-armi. Dak se jitfixku xulxin, dak se daħlu xi bajonetta fuq xulxin. La, se nagħmel rapport kbir u ma nafx kif li sakelna, le? Intant Charles Cruise ma qattax ħajtu kollha jaħdem it-tarsa. U darba ġie wieħed Mr. Mitchell għalli hard times ġejjin hard times u da għalli better think about something outside u da. Għalli per eżempju transfer ma bilet, jien kont nikteb, dejjem mort sibt il-latart Kingswell jien, il-Joe. Kien is-segretarju ġenerali. Segretarju ġenerali tal-Union. Dik ħabta. Għatlu, Mr. Kingswell għatlu, edin, għalli veri prekari jintomu da, insomma, għadet t-taħdem maħna, għatlu, ħini nikteb it-rolonna, għalli jibda minn għadak. Fil-karriera ġurnalistika, Charles kiteb għal snin twal. Din il-paġna regolari fil-ġurnali Torċa fl-1959. Huwa kiteb ukoll fuq ġurnali u rivisti diversi, anke fl-Awstralja. Charles dam jaħdem fil-ġurnaliżmu sakemm irtira. Iżda l-paġna regolari fuq it-Torċa baqgħet għaddejja sal-aħħar nifs ta' Charles. Dawn il-paġni kollha, ġimgħa wara ġimgħa illegati. Il-ħidma ta' Charles kienet apprezzata permezz ta' ġieħ ir-Repubblika u permezz ta' award speċjali minant l-awtorità tax-xandir. Din l-ittra hija l-aħħar kitba ta' Charles Cruise. Kitiba l-isptar. Rrid jikteb ittra kellu ħabib tiegħu l-Awstralja. U kienu kitbuha flimkien huwa u Alan. Allu naħseb issa spiċċajt jien allu għax il-kitba fil-fatt l-ittra edan talan, edan tħija. Skuża ruħu għal-handwriting. Anne kienet f'dar tal-anzjani. Iżda l-isptar Charles baqa jaħseb fiha. Għalinna għawommak ta' għana ħarsu lej xuxi. Għalinna għaw xaħġa, għalinna għaw xie parti. Għalinna ġejtaw tajn għalna maċ dak għaxen għalna taf kemem storbi għalna ġejtaw għal-kwit. Għalna jdula l-ħabbejta u rispettajta. U tletti wara. Tal-għodu tħabbret il-mewt ta' Charles Cruise, wieħed mill-aktar atturi komiċi popolari ta' kull żmien. It-tifkiriet kollha ta' Charles inġabru tpoġġew f'wirja għall-pubbliku. F'Witiline, il-post fejn Charles kellu l-villaġġjatura, issemma ġnien u nkixef bust għal Charles Cruise. Anke fi triq Biżazza f'Taslima, Charles Cruise huwa wieħed mit-tliet artisti fil-Monument għall-Artisti Maltin. Xorta ħażina, ftit jiem biss wara l-inawgurazzjoni tal-monument, xi ħadd tagħmel għad vandalu fuqu u ras Charles spiċċat imkissra fl-art. Imma f'qalb il-Maltin u l-Awċin ħadtu xejn ma jkisser it-tifkiriet sbieħ, iċ-ċajt u l-kitbiet ma jmutu qatt ta' Charles Cruise. Dan huwa fenomenu tas-soċjetà tal-antropoloġija Maltija illi irrepetibbli għax it-timing tagħha u kien hemm u bil-ftit għamel ħafna. Mawx nannu ħirpal. Żgur. Charles Cruise huwa missier li kulħadd jixtieq li jkollu. Għamel li seta' magħna. Naħseb li dik li trababla missier jien effettwatu fuqna. Għax għamel ċert li aħna kunu bil-missier.
dan il-mibki, ir-re tal-komiċità Maltija, Charles Cruz.